Il-kandidata nazzjonalista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Louisanne Pulis, iddikjerat li kienet tagħmel l-istess bħal mamlu l-Europarlamentari Nazzjonalisti fl-aħħar leġislatura u tivvota 14 il-darba kontra Malta. F'dibattitu mal-kandidat Laburista l-istess elezzjoni, Steve Ellul, Pulis ma dejqet xejn tiddikjara li hija tivvota kontra Malta. Mela inti kont tagħmel bħal David u bħal Roberta. Iva. Steve Ellul innota d-diskors ta' mibeda ħireġ minn fom il-Partit Nazzjonalista permezz ta' David Casa. Bdejna kampanja elettorali illi jiena rrid kampanja elettorali titkellem fuq il-kontenut fuq x'interessa lin-nies hemm barra. Illi il-Partit Nazzjonalista bdija b'mod sfaċċat u ma kkoreġi ħadd jiddikjara gwerra għad-disa jekk jogħġbok jekk ma jimpurtax ħadd minnkom forsi jispjega li xi tfisser gwerra għad-disa fuq nofs il-popolazzjoni, fuq il-Maltin Laburisti. U għadni ma smajt il-ħadd mill-esponenti tal-Partit Nazzjonalista jitkellem jiġħad dak illi qal David Casa. Fuq l-istazzjon tal-Knisja, Louisanne Pulis imbagħad iddefendiet lil Casa. Allegorija, metafora, right? Ironija, daw ironija gwerra għaddisa fuq il-Maltin, Louisanne. Nużawhom mod li Id-differenza bejn iż-żewġ partiti kompli toħroġ bi Steve Ellul jgħid li l-għażla ta' 8 ta' Ġunju għandha tkun favur Malta. Jiena jekk il-poplu jtina il-fiduċa rridu nassiguraw illi s-sitt membri parlamentari Ewropej, is-sitt membri parlamentari Ewropej kollha kemm huma jaħdmu kollha għal Malta pajjiżna, kollha flimkien u dak l-appell tiegħi għaliex meta dal-pajjiż jingħaqad jimxi l qudiem il-politika tal-firda qatt ma waslet għal imkien.